Tnediet l-iskema Work Trial Scheme for Youths li se toffri opportunità li żgħażagħ ħawċin jesperjenzaw id-dinja tax-xogħol matul ix-xhur tas-sajf. L-iskema immirata għaż-żgħażagħ ta' bejn is-16 u l-20 sena u se tlaqqhom ma' entitajiet privati u għaqdiet volontarji fejn b'hekk se jkunu jistgħu jesploraw postijiet tax-xogħol filwaqt li jiksbu esperjenzi utli għall-futur tagħhom. Permezz ta' din l-iskema l-istudenti se jkollhom dħul ta' €90 fil-ġimma fejn jaħdmu 20 siegħa b'total ta' €450 f'5 ġimgħat imħallsa mill-gvern lil min ħaddem. Skont l-iskema, iż-żgħażagħ mistennija jaħdmu bejn l-1 ta' Awwissu u 2 ta' Settembru. Madankollu min ħaddem jista' jagħżel li jżid fuq id-dħul ta' dawn iż-żgħażagħ jew inkella joffrilhom li jkompli jħaddimhom jew iżidilhom is-sigħat. Din l-iskema tħabbret mill-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri li stqarr kif din l-iskema qed torbot mal-ħafna investimenti li qed isir mill-Gvern fiż-żgħażagħ. Huwa żied jgħid kif l-esperjenza fid-dinja tax-xogħol hija utli ferm kif din qed tinbidel b'mod drastiku filwaqt li qed jiġu offruti karrieri ġodda. B'hekk huwa importanti li ż-żgħażagħ ikunu marfa b'dawn l-opportunitajiet. Għaldastant nemmnu li dina hija win-win situation fejn għandek l-employers li qegħdin ifittxu l-ħaddiema u nafu li hawn nuqqas ta' ħaddiema. Però aktar minn hekk ukoll qegħdin nagħtu opportunità liż-żgħażagħ tagħna li jaħdmu fil-linja li jixtiequ tul dan is-sajf sabiex ukoll propju jew jitħarġu fil-linja li jkunu qegħdin jistudjaw jew inkella jippruvaw avenues ġodda sabiex imbagħad ikunu jistgħu jagħmlu l-għażliet akademiċi tagħhom aktar il qudiem. L-applikazzjonijiet se jiftħu mill-4 ta' Lulju u jgħalqu f'nofsinhar nhar it-8 ta' Lulju. Wieħed jista' jikseb aktar informazzjoni minn fuq is-sit tal-Ministeru għal Għawdex jew mill-app MyGozo.